Mela, bonġu! Bonġu! Illum tafu fejn qegħdin? Iva! Fejn qegħdin? Ġo tal-linja! Illum qegħdin fuq xarabank u fuq xarabank. Qed nagħmlu eżerċizzju biex naraw daqsxejn kemm tafu fuq x'għandek u x'm'għandek x'tagħmel meta tkun fuq ix-xarabank tal-linja. Sewwa, jiġifieri ħabda nsaqsikom ftit mistoqsijiet. Mela, hawn din is-sajn hawnhekk ara, din. Sewwa waħda u hekk bħala, waħda u hekk bħala. Mela, u hawnhekk fuq dawn is-sits jekk tersaq daqsxejn. Mela, di hawn daqsxejn ta' raġel hawnhekk qisu bil-bastun ara ħrajtu. Mela, xieħ, min jaf jgħidli x'ifissru dawn is-signs? Ejja, jgħidli inti. Biex ma jaqgħux ix-xjuħ. Biex ma jaqgħux ix-xjuħ. U xi trid tagħmel biex ma jaqgħux ix-xjuħ? Tiċċedilhom. Trid tiċċedilhom. U fil-fatt, Marka juri każ ieħor fejn int għandek iċċedi postok. Di mara pregnant sewwa ħajkollha baby mhux raġel oħxon. X'ħanamlu, x'ħanamlu? ħajkolli baby, ħajkolli baby fi ħanad bil-qiegħda. Okej, bil-qiegħda hawnhekk, okej. Għawdi, jara din id-daqxejn ta' roqa hawnhekk, ara miftuħa qisha. Min jaf jgħidli x'inhi, ħaniprova nsibli xi ħadd li għadu ma qal xejn imma. Ejdli, naħseb jien inti għadek meċċejn. Għal-buggies u l-wheelchairs. Eżatt, prost. Ejja ngħidu li qed fuq ix-xarabank sewwa fuq tal-linja. U trid tieqaf mela da mhix qed isuqek hawn Joseph daqsxejn ta' driver hello bil-muċċali tax-xenżek. Qed isuqek u inti wasalt, qed tinduna li wasalt. Wasalna. Wasalt fil-post fejn tieqaf. X'i trid tagħmel biex tgħidlu jwaqfek? Tafas di u xejn. All right, temm. First aid, xi tfisser first aid? Tweġġa, ikun hemm il-first aid Jekk ikun hemm xi ħadd jaf il-first aid, jista' jgħinek. Iġifieri, pereżempju, jekk jiena nkunu qegħdin fil-bass u l-bass mixja u jiena dak il-ħin waqt li mixja l-bass, naqa'. Jekk xi ħadd jaf il-first aid, jista' jmur jiġri hemm quddiem, iġib dik il-kaxxa u jsalvani sewwa. Dawn xi jfissru? Irid nixib xi ħadd minn din naħa ma ħadd tilħaq tgħidli inti. handles biex ma naqgħux. Era tfal bravi intom. Thank you ħafna. Issa meta jkolli l-baby nsemmiħa l-iskola tagħkom. Tajjeb, Mater Boni Konsilja nsemmiħ. All right. Thank you ħafna. Bye. Prosit. Bravi ħafna. Din kienet miġjuba lilek mill-Malta Public Transport u Fondazzjon Mapfre.